xenna asli dan staġun li ġalna jinħarsu l-qudiem jider dawn ta' tama ħal-ġnus din il-lejla ta' skir nixxija ta' paċi il-ħolma tal-milli mistedni bil-ħlewa bħal-aħwa b'nedmi ek twajbi kif l-anġli kantaw b'ton ħani nofri l-wens li dajef imbikki bit-tmuħ ta' dal-wien nistempu mill-bluqa għal-ħolma tal-milien din il-ħolma tal-milien biex fil-qlub tal-midin bi jixel ferħ ġesu bambi u ninħelsu minn kull firda tkun dinja kollha ħbieb marraja u r-rejjiet ngħixu l-isbaħ mill-ġrajiet ta' dil-ħolma tal-milien f'lejl divin il-kewba turina dak dik l-aħbar ġi fostna jitxekkem bħal fqar biex ninsew l-egoizmu li ġib tant inkwiet nifirħu għax seħħet il-ħolma ta'